Eżatt tajjeb. Kejn, grazzi ħafna tal-li ġejt magħna, Kejn li huwa manager il-komunikazzjoni Fondazzjoni Lob Responsabbli. U miegħu nitkellmu fuq screen time, konna diġà bdejna introduċejna dan is-suġġett u naf li huwa suġġett xejn delikat ukoll, illum isna tkellimna fuq disciplina, tkellimna fuq it-tfal meta jkunu teenagers. U llum ħanitkellmu fuq screen time, imma fejn jidħol il-lob virtuali eċċessiv. Il-mistoqsija, Leonis, grazzi ħafna, il-mistoqsija hija jista' jkun ta' jinnaf ta' pożittiv. Jiena f'moħħi ngħid il-lob virtuali isa waħda mill-iktar affarijiet li tbeżżana lilna, kif tista' tkun pożittiva? Tista' tkun pożittiva? Ħanibdew bil-pożittiv illum ħalli ma noqgħodx ngħidu n-negattiv. Iva, sewa tgħid il-social media, il-lob virtuali, l-screen time biex ngħidu hekk, iva għandu l-pożittiv tiegħu. U tajjeb li nirrikonoxxuh. Imma bħal kull ħaġa hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin. U normalment il-persuna titkellem aktar fuq il-ħażin milli fuq it-tajjeb. Fejn jidħol screen time tajjeb li ngħidu li fejn ikun hemm overexposure, jiġifieri it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna anke l-adulti iqattaw ħafna ħin issa għal xi raġuni jew oħra jekk hux għal lob virtwali, jekk hux għal social media purposes, jekk hux għal l-edukazzjoni tagħhom. Ħin twil fuq il-laptop jistudjaw pereżempju, fejn għandek stimular żejjed tal-għajn u tal-moħħ li sfortunatament jista' jaffettwa l-irqad ta' matul il-lejl. U hemmhekk ikun qed jaffettwalek il-fiżiċità tiegħek ukoll. Mela, ma tkunx tista' torqod. Għajnejk tħossom ġieli meta ġurnata fuq il-laptop, jien pereżempju jew mill-laptop għall-mobile fl-aħħar qas inkun nifla qas inħares lejn xej kollok bżonn torqod, ġifieri eħe. Dawn huma affarijiet li rridu insibu l-bilanċ tagħhom ukoll. Imma kif dejjem ngħidu ġifieri hemm ħafna pożittiv. Jien waħda mill-affarijiet li nsemmi pereżempju pożittiva, hemm ħafna negattiv ukoll, imma pereżempju pożittiva jien nemmen li t-tfal tagħna huma ħafna iktar smart milli konna aħna. Għaliex huma esposti jekk isegwu l-informazzjoni tajba, imma huma esposti għal ħafna iktar affarijiet. Suġġetti li aħna ma kienux interessawna, jekk politika, jekk jinnaf drittijiet. Issa hemm paġni li huma eċċessivi u ma naqra too much, imma jekk jużawha tajjeb it-tfal tagħna, anke dejjem hekk ngħid anke fl-iskola u hekk m'hemmx għalfejn isna x'huma mingħajr ma jridu huma esposti għal ħafna. Allura qishom mingħajr ma jridu jagħmlu sforz biex fil-ħajja jirnexxu, fimt ġejk saħdem tajjeb. Ekku fejn għandna konna esposti għall-karta, jekk nieħdu l-edukazzjoni pereżempju, il-ktieb. Illum il-ġurnata l-ktieb jinsab fuq l-iskrin tagħna. Allura hemmhekk dak jitqies ukoll bħala parti mill-screen time. Jekk l-screen time kif dejjem nirrepeti iseħħ f'bilanċ, ma fiha xejn ħażin u tieħu taħsad il-frott tat-teknoloġija, imma jekk ikun hemm kif qed insemmi overexposure ħafna ħinijiet twal, jekk ikun hemm pereżempju aljenazzjoni tinqata' mir-realtà, tfal tiegħek jinqatgħu mir-realtà. Jew inkella jgħixu b'fantażija, jgħixu norma li mhix reali, jemmnu f'norma li mhix reali. Pereżempju, ħansemmi social media, il-ritratti fuq social media. Il-norma ta' żbuħija. X'saret illum il-żbuħija għat-tfal tagħna, żgħażagħ tagħna? U inutli li nħbew wara ma nafx kif tajt wara subajk. Inutli tinħebba wara subajk max fil-verità daw l-affarijiet qegħdin jinfluwenzaw it-tfal tagħna. Smajt xi ħaġa interessanti ġimgħa kont qed nisma'. U tiżdied l-ansjetà klir. Eżatt, ġejta, ħanejlek di vera tajba ħara toġu. Kont qed nisma' l dawn it-tnejn jiddiskutu bdew jgħidu aħna rridu noqogħdu attenti għaż-żgħażagħ tagħna kif jużaw is-social media. Għax qal dal-preżentatur partikolari qal jiena in-nanna tiegħi għax kbir fl-età kienet għexet il-gwerra. Imma kienet moħbija fix-shelter u ma kienx tkun taf x'ġara fil-kantoniera l-oħra. Għal imma t-tfal tagħna qed jgħixu il-gwerra tal-Ukrajina in real time. U dawk huma kollha
Ara il-menti tagħhom u l-ansjetajiet tagħhom, so it-tfal tagħna huma challenged iktar f'dan rigward. Ekku, mill-lat ta' psikoloġija, mill-lat mentali, iva, nista' ngħid li t-tfal tagħna huma challenged aktar. Huma aktar stressjati minn dak il-lat għax iridu jilħqu ċertu livell ta' awareness, ċertu norma ta' fantażija fejn jirrigwardja pereżempju ritratti fuq social media, jekk ma nkunx hekk unta l-ammont ta' likes, le, allura dik m'iniex normali. U għara xi dwejja jekk inti pereżempju talejt ritratt, pereżempju għall-argumenti żgħar ma ħadimlekx, ara inti xi dwejja qed tagħmel. Il-persuna, il-żagħżugħ, it-tifel jew it-tifla jgħid jiena għandi xi ħaġa ħażina. Tiżdied l-ansjetà u jiġu affettwati mentalment. Mamma, xi biża'. Ġifieri rridu nieħdu kollox in consideration u meta l-screen time jibda jieħu post affarijiet aktar importanti u serji bħal huma x-xogħol tal-iskola, bħal huma l-qari. Illum kemm għad tissib tfal li jaqraw illum il-ġurnata. All right, jaqrawlek fuq screen, imma jaqraw ktieb? Le, m'għandhomx jaqraw. Imma mbagħad aħna dejjem ngħiduha inti l-screen time huwa addictive in a way, għax inti ħajtik dak jinna f'Gillian Dolphins jew hekk ta' affarijiet hekk inti instant gratification. Eżatt, dak il-ħin. Allura dejjem qed issir iktar challenging għalina biex ninqalgħu minn hemm. Ekku, il-challenge qiegħed hemmhekk, speċjalment għall-ġenituri. Kif se taqla l-itfal tiegħek minn fuq l-iskrin biex tħeġġiġhom jagħmlu attività fiżika. Imma rridu nisforzaw naqra iktar. Iva. Aħna rridu nagħtu eżempju il-ġenituri. Iva, b'mod speċjali dejjem ngħidha għal xejn toħloq kunċett ta' screen time, ta' bilanċ ta' ħin fit-tfal tiegħek, meta inti jiġi waqt ħin l-ikel u tkun fuq il-mobile qudiemhom. Huma jgħidulek mela qed jagħti każ lilna meta hu qed jagħmel għal minna. Hemm xi formula li ma tistax insemmuhom kollha għax dak kulħadd il-każijiet huma speċifiċi. Imma hemm xi ħaġa li inti fix-xogħol tiegħek studjajt u qrajt li forsi tista' taħdem jien naf inżommu ħin partikolari, ħin filgħodu, ħin filgħaxija. Illum il-ġurnata klier it-teknoloġija taħdem b'mod, tista' taħdem b'mod favur il-ġenituri. F'liema sens, jekk inti tieħu pereżempju il-mobile tiegħek jew it-tablet tiegħek, hemm options fl-apparat teknoloġiku li inti tista' tara kemm it-tifel tiegħek għatta ħin quddiem dak l-iskrin. Kemm għatta ħin fid-diversi apps partikolari u inti tieħu nota tgħid ara qed jara aktar dawn l-affarijiet milli dawk l-affarijiet. Pereżempju wara ċertu ħin kemm il-tablet jista' jintefa' pereżempju jew jiġi locked password u l-istess ħaġa il-konsol. Jiġifieri inħeġġeġ lill-ġenituri hemm barra li jagħmlu użu minn dan l-apparat teknoloġiku minn dawn l-options jekk ma tkunx taf illum il-ġurnata tissearchja fuq l-internet u jkollok ir-riżultati kollha li inti tixtieq. Imma rridu nkunu daqsxejn mhux ta' gazz ta' rridu nħeġġu lilna nfusna biex nidħlu f'rutina inġalu lit-teknoloġija tgħinna bil-pożittiv tagħha, mhux inħarsu dejjem lejn in-negattiv kif qed inti fil-bidu tal-intervista, u b'hekk nissalvagwardjaw kemm il-menti tat-tfal tagħna u kemm jista' jkun inħeġġu l-attività fiżika, tant importanti. Il-fatt għandna filmat, ħa naraw fl-imkien, ħalli battunna inti stess. Iva, dan kien proġett utli ħafna għall-fondazzjoni, dan huwa proġett flimkien mal-fondazzjoni Setqa. Clear, fejn naraw il-scenarios ta' tfal tagħna overexposed għall-lob virtwali u hawnhekk joħorġu issues, clear. Pereżempju l-om tat mill-ewwel il-kard lit-tifel biex juża l-loot box, pereżempju. Illum il-ġurnata it-teknoloġija tissejvjalek il-kard u ma tkunx tista'
it-tifel ikollu aċċess awtomatikament. Process. U daw l-affarijiet jistgħu il-qudiem. Araw hekk qed ġelu jagħmel l-attivitajiet u. Ekku. Suppost affarijiet li rridu nagħmlu. Isek naħilu l-ħsieb jekk rid il-flus iridu nsibu mod u maniera kif innaħħulhom il-ħsieb. Ħanilek it-tfal meta jkunu żgħar speċjalment mhix daqshekk diffiċli għaliex huma jħobbu jgħattu ħafna ħin magħna. Jekk aħna niddedikaw il-ħin li huma żgur ħajjippreferu b'xi mod, jiġifieri tsabtu għas. Tsabtu għas li nsibu metodi alternattivi jekk ikun hemm overexposure niġbduhom minn fuq is-siġġu u nieħdu sehem f'ħajjithom ukoll. Għaliex huwa importanti. Intom toffru għajnuna għal min jixtieq aħna. Iva, għal min ikollu bżonn informazzjoni, pointers, jista' jċempel fuq l-linja support nazzjonali 1777 għandna staff imħarreġ u nkunu nistgħu nigwidaw fit-triq tajba. Tajjeb, ħafna grazzi immens hawnhekk qed naraw fil-fatt ħana nkunu dejjem qed naqsmu kollox fuq il-paġna tagħna. Grazzi ħafna Kejn. Interessanti immens. Grazzi, aħna waqfa żgħira u nkomplu mal-aħħar mistiedna magħna. Rokna miġġuba lilek grazzi għall Fondazzjoni Lob Responsabbli.